Il-Gvern qed iħares li emenda l-liġi sabiex il-prinċipju taħlas ugwali għal xogħol tal-istess valur ikun imħares bil-liġi. Saħaq dan il-Prim Ministru Robert Abela f'laqgħa mal-Amministrazzjoni tal-General Workers Union li matula saħaq li għandha tiġi indirizzata anomalija li ħaddiema li jaħdmu l-istess xogħol ma jitħallsux indaqs għax ikunu jaħdmu mal-kuntrattur flok impjegati direttament. Għalkemm irrimarka li l-prassi preżenti taħlas differenti għall-istess xogħol mhix kontra l-liġi, huwa kunċett imnebbaħ mill-ġustizzja soċjali li ħaddiem jieħu l-istess ħlas għal xogħol identiku li jagħmel ħaddieħor. Kif hija qiegħda l-liġi llum tippermettih dan il-prinċipju li tidderoga mhux il-ħaddiem ma jkollux l-istess ħlas għaliex ikun impjegat ma' persuna differenti, ġifieri tista' tkun impjegat m'employer A, impjegat m'employer B jkollok ħlas differenti minkejja li tkun qed tagħmel l-istess xogħol fl-istess post tax-xogħol ukoll bil-fors biex tiġi indirizzata dik is-sitwazzjoni eventwalment titwassal għal bidla fil-liġi. Dr. Abela fakkar li ilu jitkellem dwar dan il-kunċett mindu sar deputat fl-2017. Saħaq li kien hemm titjib saħħtu fl-entitajiet tal-Gvern u issa l-pajjiż irid jimxi wkoll lejn dan il-kunċett fis-settur privat. Prinċipju ieħor diskuss mal-General Workers Union kienet is-sħubija mandatorja f'Union. Il-Prim Ministru esprima qbil ma' din il-pożizzjoni li fi kliemu twassal għal tiltib fil-kundizzjonijiet u fl-interessi tal-ħaddiema. Fakkar li l-Gvern diġà ddiskuta dan il-prinċipju mal-Kamra tan-Negozji Żgħar u Medji biex ikun hemm ukoll sħubija mandatorja tal-entitajiet li jirrappreżentaw. Il-Prim Ministru temm jgħid li biex il-pajjiż ikompli jimxi l quddiem hemm bżonn li tissokta l-paċ industrijali li ddominat fl-aħħar snin. Qal li kulħadd jemmen fil-ħaddiema u li dawn jistħoqilhom kwalità ta' ħajja aħjar. Intant meta mistoqsi mill-ġurnalisti dwar il-qtil ta' Chantal Ketkuti, Dr. Abela ħabbar li l-Gvern se jaħtar kummissarju ġdid għall-vjolenza domestika. Qal li huwa kruċjali li l-Kummissjoni tibqa' b'saħħitha u relevanti u saħaq li l-vjolenza domestika mhix aċċettabbli u tbaxxi l-valur tal-bniedem. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.